Malta kella l-akbar zieda fl-użu ta' enerġija rinnovabli biex jissaħnu jitkesħu djar, negozji u postijiet oħrajn. Skont laħar statistika publikata mill-Eurostat għall-2022, jirriżulta li na' reġistra zieda ta' 5.2% meta mqabbel ma' sena qabel. Dan il la perċentwali reġistrat minn kull pajis membru fl-Unjoni Ewropea f'dan il-periodu. Dan jikonferma li l-politika tal-gvern jimbotta lejn il-qalba fid-dekarbonizzazzjoni nazzjonali b'investimenti miljonari biex jiffaċi li ta' din it tranzizjoni għal familji u negozji et ħalli l-impat pozittiv taħħa. Mill-istess statistika Ewropeja jirriżulta li wara Malta jittini l-akbar zjeda kien dik mill-Lussemburgu bi 2.5% waqt li l-Irlanda reġistrat zjeda ta' 1.4%. Bil-maqlub fuq n l-oħra tal klassifika fl-użu użu ta' enerġija rinnovabli għal-istess għanijiet kien hemm l-Awstrija bi 2.4% inqas fuq l-2021. Slovenja u Chipru .2 1% inqas rispettivament. Il-Eurostat għalli fl-2022 l-enerġija minn sorsi rinnovabli biex jintuża fit-tisħin jew ksieħ komplet tiżdiet bil-medja fl-Unjoni Ewropea li għata inqas minn 25% zidata ta' 1.8 punti perċentwali fuq l-2021 meta ir-rata medja kienet ta' 23%. Dan xorta mal għamal 15% inqas minn rata li laħqet Malta fl-2022 fl-użu tal-enerġija rinnovabli għalda dan Fuq medda ta' xar snin, is-sem medju tal-enerġija minn sorsi rinnovabli fl-Unjoni Ewropeja kiber b'6.2%. Attualment l Svezja tinsab l ewwel din il-lista b'sem ta' aktar minn 69% segwita mill-Estonja bi kważi 65.5%. Skont id-direttivi tal-Unjoni Ewropeja l pajjiżi membri jridu jżidu sem annwali ta' xont ta' rizorsi rinnovabli millin as 0.8% bejn l-2021 u l-2025 u b'millin as 1% mill-2026 u l-2030. Dan ifisser li sena waħda biss fl-2022 Malta kien n xxilat il-ħaddawn il-miri sa' kważi l-2027 ħames snin kmini.